jien irrid illi jkollna edukazzjoni sodda rigward is-sess għaliex pasta żgħata x'inhu għaddej fis-skejjel tagħna u anke aħna bħala soċjetà. Dik hija number one. Aċċess għall-kontraċettivi mingħajr tabu, mingħajr stigma. Illi xi ħadd ta' 16-il sena li jrid ikun attiv u għandu kull dritt għax għandu l-età tiegħu, m'għandu għalfej jiddejjaq xejn li ħajmur jixtri pakket kondoms, anzi dak il-kondoms għandu natulu b'xejn. Dak li rrid. Imma ma tek ta' naħdmu kollox biex niprevjenu. Imma meta jkollok dawn il-percentaġġ li ġeneralment ma jkunx għoli ħafna, fejn il-persuna għaliex ma ħadimx il-kontraċettiv, għaliex ġiet suprata kif smajna dik l-istorja, għaliex hemm anomalija serja fil-fetu li ħatmut, per eżempju, qed nagħti l-eżempju, illi iva jrid ikun hemm aċċess għall-abort li nafu li qiegħed isir f'pajjiżna li allura dik il-persuna m'għandix tiġi kundannata li dik allura għandna bżonn niddikriminalizzaw u iva ħajkolli ngħidha għaliex ħadd m'għandu bżonn jmur il-ħabs, la dik il-mara u laqas it-tabib tagħha.